Il-Gvern ressaq emendi f'żewġ atti tat-tariffi tal-periti fil-każijiet tal-liġi tal-kera li permezz tagħhom iċ-ċittadini mhux biss se jħallsu inqas spejjeż indipendentament mill-valur tal-proprjetà, imma se jiġi ffaċilitat il-proċess ġudizzjarju fejn mistenni jonqos id-dewmien fil-każijiet. Dawn l-atti huma l-att li jemenda l-ordinanza li tirregola t-tiġdid tal-kiri tal-bini u l-att li jemenda l-att dwar it-tiġdid tal-kiri tar-raba'. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija għas-Servizzi tal-Qorti Eunice Grek Fiorini spjegat li l-liġi kif inhi fil-preżent ma tipprovdix għal ħlas ta' fissa lill-membri tal-Bord tal-Periti meta dawn jiġu maħtura sabiex jagħmlu valutazzjoni ta' kwalunkwe art agrikola jew jagħtu opinjoni teknika marbuta ma' każijiet quddiem il-Bord tal-Kontroll tal-Kiri tar-Raba' u l-Bord li jirregola l-kera. Grek Fiorini spjegat li b'dawn l-emendi se tiġi introdotta tariffa ġdida li se tirregola l-ħlasijiet lill-periti. Importanti għaliex qegħdin innaqsu x-xogħol doppju fejn jekk hemm bejn il-partijiet jew jekk kien hemm diġà deċiżjoni ta' qorti, iċ-ċer tal-bord jista' jagħżel li juża dak ir-rapport minflok jerġa' jqabbad periti oħra. Il-Ministru għall-Ġustizzja u l-Governanza Edward Zamit Lewis spjega li l-Gvern qed ikompli juri kemm impenjat li jibqgħu indirizzati l-anomaliji fis-suq tal-kera. Fil-proċeduri qed nagħmlu li l-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja ikollha aċċess xieraq b'inqas spejjeż u jekk hemm rapporti li huma lesti jintużaw f'kawżi oħra għalfej ħalli l-ġustizzja tkun iktar effiċjenti u nevitaw dilungar inutli. Din hija ġustizzja li tħares lejn ċittadin li għandu jieħu l-rwol ta' protagonist anke f'dawn ir-riformi.